Il-qaddis patrun tal-Ħamruniżi meqjum ukoll fi Buenos Aires, l-Arġentina, belt il-Papa Franġisku. U f'Settembru li għadda fil-Bażilika ta' San Pietru, il-kap ta' Dinja Kattolika laqa l-vara titolari ta' San Gejtanu tal-Ħamrun fl-okkażjoni tal-500 sena mitwaqif tal-Ordni tat-Teatini, illi San Gejtanu huwa wieħed mill-fundaturi tagħha. Għal-Ħamruniżi bil-mijiet tagħhom din kienet okkażjoni kbira. Mhux anqas għaż-żewġ presidenti tal-għaqdiet mużikali tal-Ħamrun li kienu għaċ-ċelebrazzjonijiet fil-Vatikan. Aħna ppreżentajna r-regal iż-żewġ għaqdiet, tajtu r-regal dak il-ħin naħseb li beda jgħid li biex ngħidlu x'kien fih għax kien irrepjat dan ir-regal, ma fimtux. Mbagħad kelli l-Karlotta jew il-kappell jilbes il-Papa fuq rasu tajtulu biex jilbsu għax mbagħad jinżamm il-każin fil-fatqiegħat il-każin libsu u mbagħad tafaħħi fuq rasi. U beda jitħaq, u mek rajt il-lat tal-umorizmu tiegħu, jiġifieri seta' jinduna li aħna konna ċitati tnejli aħna x'di xi ħaġa li anke ma tkunx kredenti ukoll teċita ruħek qed tiltaqa' ma' xi ħadd bħal Papa. U allura biex b'dak il-mument qisu ħalli dik it-toma ħelwa, iċċajda miegħi b'dak il-mod, imma dak il-ħin fil-fatt bella ħaniex ma stennejtiex ħankun onest. Settembru 2024 jitnaqqax fil-memorja ta' dawn il-Ħamruniżi li raw ħolma ssir realtà San Gejtanu fil-Vatikan. Għal wieħed mir-reffija Matthew Vassallo, il-Papa kien jaf ikun għal-livell ta' kulħadd. U fl-aħħar jiena qatt l-aħħar wieħed mir-reffija u tlabtu għatlu jekk hux possibbli li flimkien mal sħabi reffija nieħdu ritratt bħala ovvjament tifkir indimentikabli għalina quddiem l-istatwa San Gejtanu. U aċċetta mill-ewwel, jiġifieri ovvjament il-Papa kien jgħid fuq il-wieċer, kien għadu kemm ġej minn vjaġġ ta' 18 ġimgħa biex ġi propju għall-okkażjoni. Morna ħadna ritratt u fl-aħħar dar, ovvjament imort nirringrazzjah, fl-aħħar għalli l-unika ħaġa li tobkom lura itolbu għalija. U naħseb kull min iltaqa' mal-Papa dejjem għadda l-istess messaġġ, itolbu għalija. Tifkiriet bħal dawn jibqgħu jgħixu għal dejjem, kif se tibqa' l-memorja tal-Papa tan-nies fi qlub il-Maltin u l-Awċin.